Naċċettaw ir-riżultat tal-inkjesta għaliex kellna u għatanna fiduċja fl-istituzzjoni tal-qorti. Madankollu nitolbu biex ir-rapport tal-inkjesta jiġi ppubblikat fl-intir tiegħu. Kliem il-kap tal-Oppożizzjoni ir-riżultat waqt konferenza tal-aħbarijiet f'reazzjoni għal partijiet mill-konklużjoni tal-inkjesta mill-Maġistrat Aron Buġejja wara l-allegazzjonijiet tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia fil-konfront tal-mara tal-Prim Ministru Joseph Muscat u l-involviment tagħhom f'xi forma ta' korruzzjoni. Nitolbu l-ewwel ħaġa li r-rapport jiġi ppubblikat fl-intir tiegħu. Ir-rapport kollu sħiħ. Aħna nibqgħu nsostnu l-pożizzjoni li ħadna l-bieraħ illi r-rapport tal-inkjesta maġisterjali għandu jiġi ippubblikat fl-interità tiegħu. Naċċettaw ir-riżultat tal-inkjesta, aħna naċċettaw ir-riżultat tal-inkjesta għaliex kellna u għatanna fiduċja fl-istituzzjonijiet ġudizzjarji fil-qorti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista żied li minkejja li dan ir-rapport jeżonera lil Prim Ministru Joseph Muscat u lil mara tiegħu mill-allegazzjonijiet li kellhom kont mal-Bank Pilatus, dan l-istess rapport ta' inkjesta jaqbad fil-fatt iswed fuq l-abjad li dawk ta' madwar il-Prim Ministru għandhom kumpaniji moħbija fil-Panama. Filwaqt illi dan ir-rapport jeżonera l-Prim Ministru lil familja tiegħu li huma s-sidien tal-kumpanija fil-Panama, l-eqreb nies tiegħu inqabdu fil-fatt li kellhom kumpaniji moħbija fil-Panama. Kumpaniji li nafu x'isimhom Henville u Tilgate. Tal-anqas hawn il-Prim Ministru jaf li għandu responsabilità politika li hu sal-lum għadu ma ġarx. Nafu li għatem ħafna mistoqsijiet li għadhom ma ġewx imwieġba. Ir-riżultat stqar li din l-allegazzjoni fil-konfront tal-Prim Ministru Joseph Muscat u l-mara tiegħu il-Partit Nazzjonalista għamilha tiegħu fl-aħħar elezzjoni u għalhekk issa l-istess Partit Nazzjonalista jaraf li trid tintrefa' responsabbiltà. Għalhekk il-kap tal-Partit Nazzjonalista ir-riżultat talab lid-Deputat Simon Busuttil sabiex jerfa' ir-responsabbiltà. Dan filwaqt li talbu sabiex jissospendi ruħu mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista sabiex ikun jista' jiffoka fuq l-inkjesti li fetaħ hu stess meta kien fit-tmexxija tal-partit. Sadattant qiegħed b'effett immedjat inneħħi lil Simon Busuttil mill-kariga ta' Shadow Minister dwar governanza tajba li ma' kariga temporanjament qed nassumiha jien personalment. Dan qed nagħmlu għaliex il-verità u l-ġlieda kontra l-korruzzjoni huma prinċipji tant eżis għalina li m'għandna nħallu xejn li jxekkilhom. Il-kredibilità tal-partit f'din il-ġlieda trid tibqa' intatta. Il-kap tal-Oppożizzjoni ir-riżultat temm il-konferenza tal-aħbarijiet billi stqar li ħadd mhu akbar mill-partit, ħadd mhu akbar mill-verità u ħadd mhu akbar minn pajjiżna. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kap tal-Partit Nazzjonalista, preżenti wkoll kien hemm il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista għall-ħidma fil-Parlament David Aġus u s-Segretarju Ġenerali Clyde Puli. Intant f'reazzjoni fuq Facebook, id-Deputat Simon Busuttil iddikjara li mhux se jkun qed jirreżenja.